Is-soltu l-karnival infittxuh fi Pjazza San Giorgio fil-Belt Valletta, jew pjazzis oħra firħula madwar Malta u Għawdex. Iżda xi ngħidu għall-karnival fl-eqqel tax-xitwa ħdejn il-baħar. Għall-ewwel darba, il-Kunsill Lokali ta' Taxbix biddel iż-żona tal-Marina villaġġ tal-karnival li joffra sfin, karrijiet u fuq kollox briju għal dawk li attendew. Għat il-lokal ma xo xejn, u xabu ktar nis minn barra l-lokal u kol. Itfisser xi ħaġa kbira, għaliex il-bert ma morġ, għax tafet tibda tikber, iktar tippreferi toqgħod f'pajjiżek. Kemm it-tfal u kemm il-kbar jieħdu pjaċir b'daw l-attivitajiet għax hija tkompli tal-Belt Valletta li tkun fil-lokal minn ma jkunx jista' forsi dakinhar imur hemm. Għal din l-attività ttellet kompetizzjoni tal-aqwa kostum u maskaruni. Is-suċċess ta' din l-attività kien ukoll evidenti mill-fatt li ħadu sem 20 kumpanija ta' sfin li allegraw lil pubbliku bi sfin ta' temi differenti, minn Latini għaż-żwieġ. U wara xhur ta' tħejjiet fuq il-koreografija, dawk il-ftit minuti tal-wirja huma ta' sodisfazzjon kbir għaż-żeffiena li jieħdu sem. Xi jfisser għalikom li tieħdu sem fil-karnival? Pjaċir. U għalik? Pjaċir. Ilna nippreparaw għal dawn l-aħħar qisu 5 xhur, 6 xhur. Għalna l-karnival huwa kollu, xuf, għasbeġi s-sodisfazzjon ta' xogħol li tagħmel kif ukoll il-pratika ta' sfin tagħna. Nistennew għal suċċess kbir u ġvera wara nkunu inna ġimgħa wara ġimgħa nirreħelsjaw. Is-Sindku ta' Taxbix Max Zammit tkellem dwar l-importanza li kunsilli lokali qarbu iktar il-kultura nazzjonali lejn il-pubbliku. Naħseb li f'kunsill lokali importanti ħafna mhux biss l-attivitajiet iżda anki ċertu żvilupp kemm fuq infrastruttura, edukazzjoni kif ukoll indafa u ambjent. U għal daqstant aħna ħsibna illi għandna nagħtu pjaċir lin-nies ukoll permezz tal-attivitajiet li tant iħobbuhom u tant nieħdu pjaċir li kun hawn il-konkorrenza daqshekk sabiħa.